Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil mhux kredibbli dwar l-enerġija għal dan il-Partit Laburista permezz ta' stqarrija. Simon Busuttil issokta b'kampanja negattiva kontra l-ħidma li qed iwettaq dan il-gvern, għalkemm meta mistoqsi x'kien jagħmel u għażel li ma jwiġibx. Kieku inti kont Prim Ministru kontra ħassom il-kontijiet. Xattieħor? Kontra ħassom il-kontijiet, Dr. Busuttil. Permettili ta' Il-Partit Laburista qal li wara sena u nofs tal-Partit Laburista fil-gvern, il-poplu Malti għaw fem min verament jaħdem għall-interessi tiegħu u min jaħdem biex sempliċiment jipprova jitfa' dubji. Il-Partit Laburista qal li din il-kampanja hija l-istess bħal dik li l-predeċessuri ta' Simon Busuttil bdew qabel l-elezzjoni ġenerali. L-istqarrija kompli tajt li Simon Busuttil għadu ma jistax jemmen li klim bħal gimmick tal-Millenju u Alice in Wonderland li tant kienu jattakkaw lil Partit Laburista bih fil-verità qed iseħħ. Dan kontra l-previżjonijiet ta' Simon Busuttil u l-Partit Nazzjonalista. Busuttil ma jistax jiġi emnut dwar il-qasam tal-enerġija minħabba l-fatt li hu l-partit tiegħu m'għandhom l-ebda kredibilità u l-ebda pjan. Il-Partit Laburista żied li l-kap tal-Oppożizzjoni ma ħoloqx fora l-qasam tal-enerġija u dan juri li għalih il-qasam tal-enerġija mhuwiex priorità.